L-aġenzija tal-klassifikazzjoni tal-kreditu Fitch għolliet ir-rating ta' Malta minn A għal A+. F'rapport b'saħħtu dwar pajjiżna ppubblikat il-ġimgħa bil-lejl, Fitch innotat kif huma diversi l-fatturi li waslu għal din id-deċiżjoni. Fuq kollox, Fitch tagħti pis lil fatt li Joseph Muscat reġa' nħatar Prim Ministru. Fitch tistenna li l-politika fiskali tal-pajjiż tkompli wara li Joseph Muscat reġa' kien elett Prim Ministru, tajt fir-rapport dettaljat tagħha. L-analisti ta' Fitch qalu li d-dejn ta' Malta qed ikompli jinżel u għandu jinżel għal 50% tal-prodott domestiku gross sal-2019. L-esperti ta' Fitch ifaħru wkoll is-surplus li rnexxielu jikseb il-gvern u jbassru li għas-sentejn li ġejjin se jibqa' jkollna surplus. Fitch tajt li s-surplus jirrifletti t-titjib fil-ġbir u dħul mit-taxxi, it-tnaqqis f'infiq mhux neċessarju f'benefiċċji u t-titjib f'sostenibilità tal-pensjonijiet kif ukoll it-tkabbir ekonomiku robust. L-esperti ta' Fitch iżidu li l-ekonomija Maltija se tibqa' brata ikbar minn ta' pajjiżi oħra. We expect the economy will continue to grow at a faster pace than its similarly rated peers. Dan grazzi għal prestazzjoni pożittiva fl-esportazzjoni, fis-suq tax-xogħol u fl-investiment. Dwar l-investiment, Fitch iżżid li mistenni jkompli jiżdied fl-2019 permezz tal-fondi Ewropej u l-proġetti fit-trasport, fis-saħħa u fl-edukazzjoni. Ir-rapport jirreferi għal rapport tal-Bank Dinji Ease of Doing Business u li matul din is-sena Malta telet 7 postijiet u ġiet iktar kompetittiva. Barra minn hekk, Fitch tattribwixxi l-upgrade fir-rating għal governanza b'saħħitha li qed juri l-Gvern. Il-Ministru għall-Finanzi Edward Cicluna tenna li dan hu ċertifikat ieħor pożittiv li aġenziji indipendenti internazzjonali taw dwar l-andament ta' kif qed jitmexxa l-pajjiż. Dan ir-rapport jikkonferma li l-viżjoni ta' dan il-Gvern għal Malta qed issir realtà hekk kif Malta qed tiġi meqjusa fost l-aqwa fit-tkabbir ekonomiku, fit-tkabbir tal-impjiegi, fil-finanzi pubbliċi u issa anke fir-rating tal-kreditu tal-pajjiż, qal il-Ministru għall-Finanzi.